Jekk f'Malta hawn veduta ferm sabiħa, bla dubju hija l-bajja tal-Melliħa. Imżejna kollha ġonna siġar fjuri, li taxqu kemm l-awturi u l-pitturi il-Maltin imkabrin. Din il-bajja tassew ferħanin, għax imżejna b'kull ġmiel naturali, baħar kaħlani bl-elim ħadrin. Fis-sajf kulħadd imur lek salatira, għax Malta l-poplu tagħha din jammira. Turisti bar kull sena iżuruha, u kull tifħir lilha huma jgħadduha. Il-Maltin imkabrin, din il-bajja tassew ferħanin, għax imżejna b'kull ġmiel naturali, baħar kaħlani bl-elim ħadrin. Hemm tempju fil-quċċata fuq il-għolja, ifakrek jum il-festa tal-Vittorja. Santuarju ferm antik b'istorja kbira, ta' meta Sampal ġab il-fid il-gżira. Il-Maltin imkabrin, din il-bajja tassew ferħanin, għax imżejna b'kull ġmiel naturali, baħar kaħlani bl-elim ħadrin. Il-Maltin imkabrin, din il-bajja tassew